It-tfal għandhom drittijiet u dmirijiet, però r-responsabilità qiegħda fuq l-adulti sabiex jgħinuhom iwasslu l-vuċi tagħhom għaliex it-tfal ukoll għandhom xi jikkontribwixxu lejn is-soċjetà u l-politika. Dan kien is-sentiment li esprimiet il-fundatur tal-fondazzjoni għal benesseri tas-soċjetà Mary Louise Colejro Preca fit-tnedija taċ-Child Participation Toolkit fl-anniversarju tal-10 snin minn mintu twaqfet din il-fondazzjoni. Preżenti għal dan l-avveniment kien hemm bosta tfal u żgħażagħ li għamlu parti mill-kunsill ta' din il-fondazzjoni. Ħafna minnhom għal dawn l-aħħar 10 snin li tkellmu dwar l-opportunità li tagħthom din il-fondazzjoni sabiex jisemmaw leħinhom u jikbru f'pajjiż li jħossu huwa tagħhom. F'kumment ma' Net News, Mary Louise Colejro Preca esprimiet li lan ta' dan it-toolkit u li l-parteċipazzjoni ta' tfal ma tkunx waħda passiva. Iva, din hija ġurnata speċjali għaliex hija l-10 sena mit-twaqqif tal-fondazzjoni il-Foundation for the Wellbeing of Society, imma ukoll irbatnija ma' tnedija tal-lodda li qegħdin nippreżentaw biex il-parteċipazzjoni ta' tfal ma tkun sempliċiment kelma imma tkun metodoloġija li permezz tagħha dawk kollha li jaħdmu tfal jistgħu jiżviluppaw il-ħiliet li għandhom bżonn ħalli il-parteċipazzjoni ta' tfal tkun waħda strutturata u mifruxa kemm jista' jkun fil-komunitajiet tagħna. Preżenti kien hemm ukoll ix-Shadow Minister tal-Oppożizzjoni għad-Drittijiet tat-Tfal, Graziella Tart Previ, li tkellmet fuq l-importanza tal-kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni sabiex il-viżjoni ta' dawn it-tfal u żgħażagħ ma taqax fuq widnejn torox u tfal tal-lum ikollhom vuċi soda fil-politika li fil-futur ser taffettwa lilhom stess.